Id-deputat nazzjonalista Albert Buttigieg attakka pubblikament lill-eks strateġista ta' Bernard Gregg Alessandro Farrugia fuq il-midja soċjali. Dan wara li Farrugia iddikjara l-Partit Nazzjonalista għadu ankrat b'qawwa mal-passat u bekk jinsab fl-istat diżastruż li jinsab fih. Farrugia kien ikkummenta fuq il-fatt li l-Partit Nazzjonalista għadu qed jagħmel użu mill-kanzunetta We Take the Chance tal-grupp Modern Talking li ħarġet 27 sena ilu u kienet intużat fil-kampanja elettorali tal-1998. L-eks strateġista ta' Bernard Gregg tenna li dan u sinjal ċar ta' kemm il-Partit Nazzjonalista għadu ma nbidilx. Sussegwentament taħt artiklu tal-Avin Malta dwar dak li qal l-istess Alessandro Farrugia, ikkummenta Albert Buttigieg fil-kummenti tiegħu u profa jilqa' għal kritika ta' Alessandro Farrugia billi semma li Mary Spiteri wkoll kienet preżenti fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Partit Laburista f'jum il-ħaddiem waqt li mbagħad sejjaħ il-kritika tal-eks assistent personali ta' Bernard Gregg bħala Eneb Ares.